Nhar it-tnejn li ġej se tkun qed tittella l darba oħra Sigma Europe 2024. Waħda mill-akbar konferenzi li jittellaw f'Malta bl-akbar ismijiet fl-industrija tal-iGaming mistennija jiġu propju fil-Maritime Hub fil-Marsa sabiex jattendu għal din il-fiera. Sabiex ma jinġamax traffiku waqt dan l-avveniment, Transport Malta ħejjiet pjan b'diversi miżuri ġodda, pjan b'żoni differenti għal vetturi differenti sabiex kemm min se jattendi din l-attività kif ukoll min jgħaddi minn dawn l-akwati kemm jista' jkun ma jkunx affettwat. Fil-fatt fi triq it-tromba se jkunu jistgħu jipparkjaw biss vannijiet u minibuses li se jwasslu jiġbru lil persuni għal din il-konferenza. Fil-waqt il-vetturi tal-Yplate se jkunu jistgħu waqfu jiġbru l-passiġġieri fil-Park and Ride tal-Marsa biswit istazzjonijiet 1. Dan biex imbagħad il-passiġġieri jaqsmu triq minn fuq il-pont u jmorru propju għal din il-konferenza. Min-naħa tagħhom it-taxis is-Suwed se jipparkjaw fil-parking biswit iċ-ċimiterju tal-Addolorata, fil-waqt il-limusin se jipparkjaw ħdejn l-Intercomp. It-taxis il-bojot ukoll se jkollhom sonalihom fejn se jkun qed iwaqfu lill-passiġġieri u jiġbruhom fil-bidħa ta' Salf Bezzina Sans. Dawk li se jkunu qed jaħdmu waqt din l-attività se jħallu l-vettura tagħhom fejn fl-imoddi kien hemm il-Freedom Press. Ma dawn ukoll se jiżdiedu l-uffiċjali tal-infurzar ta' Transport Malta li se jkunu b'sebgħinejn biex jilqgħu għad-domanda kbira li din il-fiera ġġib magħha sabiex anke tnaqqes it-traffiku. Propju dwar dawn l-arranġamenti tkellimna ma' Senior Enforcement Officer ta' Transport Malta, David Gauci. Transport Malta qiegħda taħdem bis-sieħ għal dawn it-tliet ijiem li ġejjin biex it-traffiku kemm jista' jkun flow, speċjalment għal Domoro, speċjalment li hemm avveniment kbir data Sigma, biex kemm jista' jkun in-nies ikunu jistgħu jkomplu l-vjaġġ tagħhom normali.